Fl-aħħar sigħat irriżultaw 6 persuni oħra fil-pożittiv għal COVID-19 minn 993 test. Fost dawk infettati hemm tarbija ta' xahar. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li fis-7 ta' April it-tarbija bdiet bis-sintomi ta' sola u tuħ ta' nifs. L-awtoritajiet tas-saħħa din jintraċċaw il-persuni li kellhom kuntatt mat-tarbija fosthom il-qraba u l-istaff mediku. Għanna kas pozittiv ta' baby ta' xar li kien qiegħed l-isptar, dan beda bis-sintomi ta' sola u qtuħ ta' nifs fis-7 ta' April, għamilnilu t-testijiet u ħareġ li huwa pożittiv, allura issa għaddejjin bil-contact tracing kemm tal-membri tal-familja kif ukoll tal-istaff u tajjeb ngħidu li issa ma kienx hemm iktar każijiet ta' baby soħra mill-istess sala fejn hemm dan il-baby, però qegħdin nagħmlu t-testijiet u l-investigazzjoni tagħna. Każ ieħor huwa ta' mara ta' 57 sena li riżultat pożittiv għal coronavirus wara li sarilha test ta' rutina hekk kif daħlet l-isptar Mater Dei biex tagħmel operazzjoni. L-aħħar li marret tax-xogħol kien fi 17 ta' Marzu. Raġel ta' 56 sena li jaħdem fil-qasam tas-saħħa ukoll ġie infettat bil-virus. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li ma kellux kuntatt mal-pazjenti l-oħra, iżda l-awtoritajiet tas-saħħa jintraċċaw lill-kollegi tiegħu. Pensjonant ta' 63 sena wkoll ġie infettat huwa beda bis-sintomi fl-4 ta' April huwa jinsab fi stat ta' saħħa tajba. Mara ta' 47 sena ġiet pożittiva l-virus wara żviluppara s-sintomi fis-6 ta' April, fosthom ġieħ fil-ġogi u fil-widnejn. Dawn il-każijiet kienu kollha minn trasmissjoni lokali. L-unika każ impurtat huwa dak ta' raġel ta' 52 sena li riżulta pożittiv wara wasal Malta mir-Renju Unit fit-2 ta' April u beda bis-sintomi 3 jiem wara. Il-Professur Gauci qalet li fost il-każijiet pożittivi sal-lum kien hemm każ ieħor ta' ħaddiem ta' supermarket, iżda l-ħaddiem kien jaħdem f'maħżen. Dwar l-isptar Mater Dei, il-Professur Gauci qalet li din jittieħdu l-miżuri biex dan jinżamm sigur u għalhekk wieħed xorta għandu jfittex il-kura jekk jeħtieġ. Min għandu mar tal-qalb, xorta sfortunatament qiegħed ikollu komplikazzjonijiet minħabba tal-mar tal-qalb jew inkella mart respiratorju ieħor jew inkella mart ieħor. Importanti nwasslu lil messaġġ li l-isptar tagħna aħna qsamnieh fil-COVID u non-COVID area. Ġifieri aħna qegħdin nieħdu l-miżuri kollha meħtieġa biex persuni li għandhom kondizzjonijiet oħra li għandhom bżonn il-kura l-isptar ma qogħdux jibżgħu biex jiġu l-isptar għaliex inkella l-komplikazzjonijiet li jistgħu jinqalgħu jistgħu jkunu gravi. Il-Professur Gauci komplet tappella għal kooperazzjoni tal-pubbliku. Dawn in-numri li qegħdin naraw ta' kuljum ma tistax tgħid iva illum kellna numru żgħir mela jien nista' nirrilaxka l-miżuri li għandna. Le, aħna qegħdin inħarsu lejn it-trend, jiġifieri kif tilejn in-numru tal-każijiet, nafu li aħna għadna tilejn il-fuq, importanti li jintom tikkooperaw ma dawn il-miżuri li qegħdin nagħmlu aħna. Aħna hekk għaw tim kbir ħafna li qed jaħdem l-isptarijiet u l-entitajiet kollha li qegħdin jaħdmu, qegħdin naħdmu biex aħna nkun nistgħu nipproteġukom. Intant, ma jeżisti l-ebda każ ta' residenti infettati bil-coronavirus fid-djar tal-anzjani. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon iddikjara li ma hemm l-ebda każ ta' coronavirus fl-Isptar San Vincenz de Paul. Min tarif li kiseb One News il-persuna infettata li semmit il-bieraħ fil-fatt ma kienx residenti fid-djar tal-anzjani, iżda kienet f'sala parti mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Nifhmu li ttieħdu l-prekawzjonijiet kollha fis-Sala Sant'Anna li parti mill-Isptar fir-Raba ta' Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.